L-ex Prim Ministru Joseph Muscat, l-ex Chief of Staff Keith Schembri u l-ex Ministru Konrad Mizzi issa tpoġġew taħt ta' akkuża e kif matul il-jum ta' tlieta komplet il-kawża fil-konfront tagħhom brabta mal-iskandlu tal-Vitals. Waqt li tagħti d-dikritt tagħha l-Maġistrat Rachel Montebello qalet li wara li rat l-evidenza kollha, l-atti rilevanti kif ukoll l-evidenza fuq bażi prima facie, kollox jindika li Muscat u sħabu jistgħu jiġu formalment akkużati. U allura l-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna ex-Prim Ministru tpoġġa taħt qatt ta' akkuża huma qed jaffaċċjaw akkużi relatati ma' ħasil ta' flus, korruzzjoni, tixħim u li ffurmaw organizzazzjoni kriminali. Dan l-iżvilupp huwa wieħed storiku f'diversi aspetti u jkompli jorbot lill-ogħla esponenti tal-Gvern Laburista ma' din il-frodi, serqa ta' 400 miljun euro mit-taxxi tal-poplu Malti u Awċi. Intant fil-bidu ta' din is-seduta l-avukat Arthur Azzopardi informa lil qorti li mhux se jibqa' jirrappreżenta l-kumpaniji Technoline, Gateway u Yuri Bates, iżda huwa se jibqa' l-avukat ta' Ivan Vassallo u Brian Bondin. Iżda ftit aktar minn sija wara l-Maġistrat qalt li jekk qed jinkwieta li mhux se jitħallas ta' xogħlu minħabba l-ordni tal-ifriżar huwa jista' jissottometti applikazzjoni li titlob ħlas mingħand il-klijenti. Apparti minn hekk meta tkellem fisem Brian Bondin l-avukat Arthur Azzopardi qal li m'hemmx biżżejjed evidenza li wettaq frodi. Argument simili minn numru ta' avukati oħra e kif waqt is-seduta l-avukat Jason Grima li qed jidher għal Jonathan Vella qal li l-prosekuzzjoni ma ppreżentat l-ebda evidenza li wettaq xi atti kriminali, dan fil-waqt li f'inkjesta ma kienx hemm appendiċi fuqu. Intant jidher li l-argumenti tal-avukati ma kienux biżżejjed hekk kif id-digritt tagħha l-Maġistrat Rachel Montebello poġġiethom taħt ta' akkuża bil-kawża se tkompli fl-ewwel ta' Awwissu.